Il-bandiera Maltija rreġistrat żieda rekord ta' aktar minn 51% fir-reġistrazzjoni ta' super yachts li huma akbar minn 24 metru. Permezz ta' hekk, Malta saret ġurisdizzjoni tal-għażla u waħda mill-mexxejja f'dan is-settur b'aktar minn 1030 super yacht irreġistrati. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mit-Trasport Aron Farrugia waqt l-ewwel Malta Super Yachts Symposium. Il-Ministru Farrugia qal li l-Gvern ser jaħdem biex jagħmel din l-industrija niċċa ekonomika b'saħħitha għal pajjiżna. Il-Ministru nnota li din il-laqgħa saret hekk kif il-Gvern qed jaħdem flimkien mal-esperti fis-settur sabiex Malta jkollha l-ewwel politika nazzjonali għall-industrija tal-yachting. Imma wkoll proġetti ta' infrastruttura li komplementaw l-industrija marittima inklusa super yachts u l-yachting. Ġifieri illi l-port kbir jiġi riġenerat f'ċentru ta' eċċellenza marittimu, imma wkoll il-fatt li ħajkollna proġetti ta' land reclamation illi se jiffukaw ukoll fuq is-settur marittimu. Il-Ministru Aron Farrugia qal li r-reġistru tal-bastimenti ta' pajjiżna kiber mhux biss fin-numru, iżda wkoll fir-reputazzjoni. Dan kien ir-riżultat ta' diversi inizjattivi u strateġiji favur din l-industrija.